Fost l-elettorat f-35 lokalità f-Malta Għawdex, il-Partit Laburista zied 5.5% tal-voti. Fl-istess ħin, il-Partit Nazzjonalista naqqas 5.6% tal-voti. F'dawn l-elezzjonijiet, ħarġu jivvutaw ftit aktar minn 59% tal-elettorat. L-inqas ammont li qatt ħarġu jivvutaw kemmilhom isiru l-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali. M'riżultati globali li rajna ftit aktar minn 59% tal-voti jmorru għand il-Partit Laburista, rajna wkoll tibdil fil-frixa ġeografika. Fl-elezzjoni ta' nhar is-Sibt, il-Partit Laburista rebaħ lokalitajiet li kienu tradizzjonalment f'idejn il-Partit Nazzjonalista. Dawn jinkludu San Pawl il-Baħar, Ħal Safi u l-Għala. F'Ħal Balzan, is-Siġġi u San Ġiljan, il-Partit Laburista żied il-voti b'7%, 4% u 10.7% rispettivament. Meta tqabbel ir-riżultat ta' nhar is-Sibt li għadda, mal-aħħar elezzjonijiet li saru f'dawn il-Kunsillu Lokali, issib li l-Partit Nazzjonalista naqqas 11,500 vot fil-waqt li l-Partit Laburista żied 150 vot. F'dawn l-elezzjonijiet, il-Partit Laburista żied il-voti kullimkien, apparti f'ħames lokalitajiet li huma Għajn Sielem, il-Munxar, San Lawrenz, iż-Żebbu Ċawdex u l-Mosta. Min-naħa l-oħra, il-Partit Nazzjonalista naqqas il-voti minn kullimkien, Għajr il-Floriana, il-Munxar, in-Nadur, San Lawrenz, iż-Żebbu Ċawdex u l-Mosta. Immedjati kienu reazzjonijiet għal dawn ir-riżultati. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li dawn huma riżultati diżappuntanti u l-messaġġ għall-Partit Nazzjonalista huwa li għandu bżonn jisma' dak li qed jgħidu l-familji. Dan jikkontrasta mal-editorjal tan-Nazzjon ta' nhar it-Tnejn li għadda, fejn qal li f'14 il-lokalità il-Partit Laburista naqqas il-voti mill-aħħar darba li saru l-elezzjonijiet f'dawn il-Kunsillu Lokali. In-Nazzjon żied jgħid li tnaqqis fil-votazzjoni bl-ebda mod ma fisser żieda ta' voti għall-Partit Laburista. L-editorjal tan-Nazzjon żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista kienet jistenna dan ir-riżultat. Id-diskors tiegħi dakinhar kien maħsub apposta biex kulħadd ikun ippreparat għall-eżitu li kellna b'riżultat tal-bira. B'reazzjoni għar-riżultat ta' dawn il-Kunsillu Lokali, id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono qal li l-problemi jinsabu fil-kabinett u fin-nies li qed jagħtu l-pariri lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. De Bono żied jgħid li l-poplu għadu qed jistenna riżenji u kontabilità minn dawk li huma responsabbli. Min-naħa tiegħu, il-ġurnalista u l-ekonomista Lino Spiteri qal li l-poplu ma għamminx dak li qal Lorenz Gonzi ġimgħatejn ilu. Fl-istess waqt, Lino Spiteri qal li dan ir-riżultat tal-Kunsillu Lokali m'għandux jittieħed bħala indikazzjoni għall-elezzjoni ġenerali. Ma ngħidx li dan ir-riżultat huwa d-passira tal-elezzjoni ġejja, għad baqa' ħafna xi jsir l-ewwel net. In-Nazzjonalisti urew illi l-appell u l-ammissjoni illi għamel il-kap tagħhom 15 ilu illi mhumiex viċin il-poplu ftit ta' wkasa. Qalulu iva minn tiġi viċin tagħna u aħna għadna m'aħniex nemmnu illi ħad tkun viċin tagħna ta' skemm qiegħed tgħid. U għalhekk kien hemm dik l-astensjonijiet qawwija. Min-naħa tiegħu, il-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat qal li l-elezzjonijiet tas-Sibt li għadda juru li l-Partit Laburista qed ibiddel il-mappa politika ta' pajjiżna. Muscat għamela ċara li f'Kunsilli b'maġġoranza Nazzjonalista, il-Kunsilliera Laburisti kienu se jaħdmu mal-Kunsilliera Nazzjonalisti għal ġita lokal. Fil-waqt li il-Partit Laburista żamm l-strongholds tiegħu fis-South tal-pajjiż u saħħaħ il-persentaġġi tiegħu hemmhekk, irnexxielna u qed jirnexxielna li l-mappa politika tal-pajjiż ma tkunx in-naħa ta' fuq blu naħa ta' isfel ħamra biex ngħidu hekk. Hemm ċertu kategorija ta' soċjetà li sallum il-ġurnata ma kinitx identifika ruha mal-Partit Laburista illi given the right people u given the right proposals lesta illi tersa eqreb lejn il-Partit Laburista.